B'investiment ta' 70,000 euro sabiex iċ-ċentru tal-Partit Laburista Fraħan ġdid ikun aktar aċċessibbli. Twaħħal lif ġdid fil-binja sabiex dan ikun jista' jilqa' aktar nies. Dan kien biss possibbli anke fi kliem il-membri tal-kumitat ta' dan il-lokal grazzi għad donazzjonijiet numerużi tal-partitarji Laburisti u diversi attivitajiet li kienu qed jittellaw tul is-snin brisq dan il-proġett. Waqt iċ-ċerimonja tal-ftuħ id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Alex Aġu Saliba filwaqt li faħħar din il-ħidma brisq aktar inklusività innota li dan mhux investiment iżolat iżda wieħed minn kull għana ta' proġetti. Dan mhuwiex każ iżolat ta' investimenti li qed isir madwar diversi ċentri madwar Malta u Għawdex sabiex nimmassimizzaw il-potenzjal tal-proprjetà tagħna, taċ-ċentri tagħna, imma wkoll sabiex naraw li dawn il-gażini jkollhom ambjent wieħed aktar b'saħħtu għall-familji sabiex jiġu frekwentati aktar u aktar. Preżenti kien hemm ukoll il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonid Mackay fejn tkellem dwar il-maratona ġbir ta' fondi tal-Partit Laburista fl-14 ta' Diċembru u sostna li l-flus li jinġabru se jkomplu jiġu investiti fil-poplu Malti u Awċi. Dak kollu li qed tinvesti fil-Partit Laburista qed isarraf fi proġetti. Proġetti mhux biss fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, imma wkoll fiċ-ċentri fil-lokalitajiet tagħna.